Storia palma Alexander tafu l-Jamie. Jamie nafu. Jamie. Missieru met meta ġisma. U għamu kiena djemmet t-drop sal xi sena sentej u kienu għaj drop sal-papa jisma. Dik fotti tomlu. Di simil li ħanejlek, ma gynecologist issa. Tajjeb. U dik kienem somma mara sejra għal xejdu l għaw test. Smear test. Oh, jeżisti xi deodorant apparentament temmis felu xejn. I'll go at once. The update spray at naps. Speċi ta' sejra ta' me test spray at Malli kiexi għaltila l-gajni, għaltila, jgħallaj birekka maħna fensi, l-lum tafxamlet. Sprejat xer, sprejat kim bil-glitter.